Malta, pajjiż f'nofs il-Baħar Mediterran. Arċipelagu ta' tliet gżejjer prinċipali. Berja ta' 316 kilometru kwadru. Gżira li għalkemm imdawra bil-baħar issofri minn nixfa kbira. Malta għandha klima semi-arida, b'xitwa ħafifa u sjuf sħan u xotti. B'medja tafti aktar minn 550 mm ta' xita fis-sena u b'popolazzjoni densa ta' 430,000. L-abitanti tal-gżejjer Maltin dejjem kellhom sfidi kbar assoċjati mal-provvista tal-ilma tajjeb għax-xorb. Matul l-istorja tagħha, in-nies li ħakmu lil Malta dejjem fehmu l-importanza li wieħed jagħmel użu aqli mill-ilma. Il-bjarta misqa mibnija fi żmien Neolitiku. Il-banijiet Rumani mibnija 2000 sena ilu. Is-sistema ta' bjar fit-tfassil tal-Belt Valletta. Il-bini tal-akwedott mill-Kavalliri ta' San Juan li jwassal ilma frisk mir-Rabat lejn il-Belt. Id-digi u l-ġibjuni mibnija matul il-ħakma Ingliża. Dawn kollha huma xhieda tal-isforzi li saru matul iż-żmien biex wieħed jibża għal din ir-riżorsa skarsa. Lejn tmiem is-seklu 19 u l-bidu tas-seklu 20 bdew jitħaffru l-ewwel boreholes kif ukoll sistema ta' riservi tal-ilma frisk taħt l-art imsejħin bħala gallariji biex jiġbru l-ilma tal-pjan. Iżda fl-aħħar 50 sena tħaffru eluf ta' boreholes privati, ħafna minnhom mingħajr permess. Eventwalment beda sfruttament tal-ħażniet naturali tal-ilma tal-pjan. Konsegwenza li l-kwalità tal-ilma naqset ħafna. Lum il-ġurnata tant qegħdin niġbdu f'mod insostenibbli mill-ilma tal-pjan li sfortunatament qed naraw ħafna sal-mura, ġifieri l-ilma tal-baħar li qed iżid fil-ilma tal-pjan u qiegħed jaffettwa wkoll jiġi affettwat ukoll minn ħafna elementi oħrajn pan-nitrati li qegħdin jipperkolaw ukoll u qegħdin jiżidu jaffettwaw daw l-akwifers. Infatti minn 15 l-akwifer li għandna, 13 huma diġà kompromessi. Biex jilħaq mad-domanda għall-ilma dejjem tiżdied, fl-1983 il-Gvern Malti investa fl-ewwel impjanti ta' desalinizzazzjoni ta' reverse osmosis farlapsi. Dan kien segwit bil-bini ta' impjanti oħra li jużaw proċess intensiv li jirrikjedi ħafna elettriku biex jibdel l-ilma baħar fil-ma tajjeb għax-xorb. Id-dipendenza fuq dan l-ilma qiegħda kulma tmur tiżdied b'riski kbar għall-popolazzjoni Maltija. Malta tiddependi 60% fuq l-ilma li qed jiġi mill-baħar, jiġifieri proċessi elettroniċi u proċessi li jużaw ħafna elettriku. Dipendenza ta' 60% mhix xi ħaġa li nagħtu pariri li għandha tkompli u rridu naraw kif se nerġgħu nippruvaw nieħdu ħsieb l-ilma tal-pjan għax ultimately jekk għala xi problema jew bl-elettriku jew jinnaf xi wire jitqatta' tal-interconnector jew ittirinna xi power station jew forsi jkun hemm oil spill li jaffettwa ċertu bnadi ta' Malta dawk reverse osmosis plants jridu jgħalqu. Id-domanda għall-ilma qed tiżdied kull sena. Ċifri uffiċjali juru li bejn l-2005 u l-2013 id-domanda għall-ilma żdiedet b'aktar minn 34%. Dan wassal biex is-sorsi kollha tal-ilma, il-ftit xita miġbura fix-xitwa, l-ilma tal-pjan imtella mill-boreholes u l-ilma li għaddi mill-proċess ta' desalinizzazzjoni fl-impjanti ta' reverse osmosis u l-ilma trattat imsaffi mid-dranaġġ mhux qed ikunu biżejjed biex jaqdu l-ħtiġijiet tal-popolazzjoni Maltija. Dan wassal biex Malta ġiet klassifikata mill-Organizzazzjoni tal-Ikel u l-Agrikoltura tan-Nazzjonijiet Uniti fost l-aktar postijiet foqra mill-ilma flimkien mal-Baħrejn, il-Qatar u l-Kuwait. Is-settur tal-biedja u l-agrikoltura huwa l-akbar konsumatur ta' ilma f'Malta. Mill-2005 sal-2013, is-settur agrikolu uża kważi nofs tal-ilma li kien disponibbli. Dan jitfa' responsabbilta kbira fuq il-bdiewa Maltin. Illum il-ġurnata l-ilma tal-pjan tista' tgħid li nofsu qiegħed jintuża mill-biedja.
Però ovvjament nistgħu naraw li hemm ħafna spazju fejn jsiru iktar efficienzi, il-bidja hija kritika għall-land stewardship, jiġifieri biex tinżamm il-kampanja u għandna ninkoraġġuha. Però ovvjament iridu nsibu soluzzjoni għal dan l-użu li ma tantx qed jagħmel sens meta għandek settur pjuttost żgħir ekonomikament li qed juża daqshekk tant ilma. Forsi wasal iż-żmien biex forsi nibdew naraw kif nistgħu ngħinu l-bdiewa biex jibdew jersqu iktar lej modijiet ġodda ta' kif jużaw l-ilma, modijiet ġodda ta' kif jisaqqu u modijiet ġodda ta' kif immaslulu ilma użat. L-iskarsità tal-ilma qed tkompli tiżdied bil-bidla fil-klima. B'sajf li kull ma jmur qed jitwal u b'xitwa aktar intensa fuq perjodu iqsar. U kien ġej ħafna l-miktar millum. Illum naqas jew għax forsi ifhem ma nafx jiena forsi bl-iżvilupp li sar illum jista' jkun li jtel fuq l-ilma. Qed tifhem allura ma jibqax ġej qabel iktar kien naturali u ma kienx hawn dan l-iżvilupp tal-lum u naħseb il-klima tinbidel u jekk tkunx sħana jew kemm jagħmel xita u affarijiet hekku. Fl-aħħar snin, mhux l-ewwel darba li l-bdiewa Maltin irrikorrew għat-talb biex jagħmel xita wara perjodu twil ta' nixfa fil-ħarifa u x-xitwa. Is-sitwazzjoni mhijiex sostenibbli. Jekk mhux se jsir xejn, ħajbati kulħadd b'mod speċjali l-bidja. Jekk mhux se nagħmlu xejn, bla dubju l-agrikoltura ħatkun l-ewwel vittma ta' dan is-sekwenza ta' żbalji jew tibdil bażikament. Il-bdiewa huma konxji mit-tibdil fil-klima u jifmu li jeħtieġ li jsir xi ħaġa. Quddiem dan kollu tiżdied il-ħtieġa li x-xjenza tal-idroloġisti u l-professjonisti fil-qasam tingħaqad max-xjenza tal-bdiewa li hija mibnija fuq eluf ta' snin ta' tradizzjoni, kultura u folklor biex jinstabu soluzzjonijiet sostenibbli li huma tajba għall-bdiewa u jindirizzaw ukoll il-problema tal-iskarsità tal-ilma. L-lum ix-xjenza għandha obbligu u dritt li tibda tavviċina iktar u tiġi iktar viċina tal-bdiewa li qed jiġu affettwati u nispera li l-bdiewa mbagħad ikunu daqsxejn iktar open-minded biex jaraw kif jistgħu jbidlu prattiċi li ilhom vera mijiet ta' snin, però llum iridu naraw kif se naddattaw. Nispera li nkunu nistgħu naħdmu fit biex forsi insolvu daw il-problemi f'mod ta' tul iż-żmien, però f'mod sostenibbli. L-organizzazzjoni non governattiva COPIN permezz tal-proġett ClimATEChange b'fondi mill-Unjoni Ewropea organizzat sessjonijiet ta' taħriġ għall-bdiewa biex propju tgħinhom jitgħallmu modi ġodda ta' kif jagħmlu l-affarijiet. Joseph Galia, bidwi li għandu r-raba fil-Manikata, kien wieħed mill-bdiewa li attenda għal dan it-taħriġ. Insaqqi bid-drib biex inkun nista' nikkontrolla l-ilma kemm insaqqi biex kemm jista' jkun ma naħlejx. Ċertu prodotti biex kemm jista' jkun toqgħod attent ma jkunux iridu daqshekk kilma bħal prodotti ieħor. Allura dejjem toqgħod attent ħalli tagħti dak li ħaqqu mhux tagħti żejjed. Fis-sajf nużaw il-plastik iswed. Dak nagħmluh iservi fl-istess ħin biex il-ħaxix ma jikbirx u fl-istess ħin taħtu iżhom l-umdità, allura x-xemx ma tkunx tista' ttella tixrob lok l-ilma. Illum ma tistax taħdem bla doċċ, jekk inti ma taħdimx b'ċertu perfezzjoni, m'intix ħadd kompli taħdem. Tittoqgħod attent kif tuża l-ilma, kif tbix, toħoħsib is-saħħa ta' ħadd ieħor u iktar ma jkollok prodott ġenwin u tajjeb iktar tkun tista' tbiegħu u tirnexxi fin-negozju tiegħek. Hemm ukoll ħidma biex l-agrikoltura tibda tuża tip ieħor tal-ilma. L-ilma użat. Ilma użat huwa tista' tgħid riżorsa ġdida fejn il-Gvern Malti tul dal-aħħar erba' snin beda jagħmel impjanti sabiex jisaffi l-ilma ta' dranaġġ u jġibu għal ċertu livell ta' kwalità li jista' jintuża mill-bidja. U aħna qegħdin nisperaw li din mill-bdiewa jkunu jistgħu jippruvaw jaraw kif se jrażnu dir-riżorsa u jibdew jużawha għaskapitu tal il maljeti tal-law mil-pjan. Jeħtieġ ukoll li il-klassi politika
tieħu azzjoni konkreta biex tindirizza l-problema tal-iskarsità tal-ilma. Il-klassi politika illum għandha ħafna x'tiġ rispondi fuq il-problema ta' ilma, fuq hekk m'hemmx dubju, il-klassi politika konvenjentament għal qetajn fuq l-estrazzjoni illegali minn ħafna boreholes, illum il-ġurnata għandna xi 3,500 borehole reġistrati, però hemm ħafna iktar li huma legali, jafu jkunu nofs iktar, jafu jkunu erba darbiet iktar. Il-punt kardinali huwa li qegħdin niġbdu ħafna iktar milli suppost u hawn nies li qegħdin jagħmlu l-flus mill-beħ tal-ilma li huwa s-pubbliku li suppost jitqassam f'mod iktar ugwali. Sal-lum, alla volja aħna wieħed minn daw il-pajjiżi l-iktar nixfin li qegħdin nitkellmu fuqhom, sal-lum m'għandniex pjan tal-ilma. Jiġifieri ħafna mid-deċiżjonijiet li qed jisiru ad hoc mingħajr pjan formali, mingħajr struttura u mingħajr roadmap. U forsi għalhekk għandna daw il-problemi li qegħdin niffaċċaw illum. Aħna nisperaw li joħroġ pjan nazzjonali tal-ilma u li l-bdiewa jkunu parteċipi biex jippruvaw jgħinu ġodha l-problema tant kritika u tant importanti għal pajjiż żgħar bħal tagħna. L-iskarsità tal-ilma huwa fatt. Bomba tal-ħin li tista' tisplodi minn ħin għal ieħor. Politiċi, xjentisti, bdiewa u konsumaturi iridu jiġbdu ħabel wieħed. Ħidma eat feed. Biex bħalma ġara għal sekli sħaħ, l-abitanti tal-Gżejjer Maltin jerġgħu jagħtu attenzjoni lil din ir-riżorsa tant importanti. Jekk mhux għalina, għal dawk li ser jiġu warajna.